L-avventura tal-ambaxxatriċi Maltija Christabel komplet f'dawn il-jiem hawnhekk ġewwa l-kapitali Portugiża Lisbona fejn qed jiġi organizzat il-Eurovision Song Contest. Propju l-bieraħ kien hemm iċ-ċerimonja uffiċjali tal-ftuħ ta' attivitajiet tal-Eurovision Song Contest, kien hemm tapit blu fejn 43 partiċipant f'din is-sena fil-Eurovision Song Contest għaddew minn dan it-tapit u aħna ħadna wkoll reazzjoni ta' Christabel li spikkat ukoll blibsa tipikament Maltija. Maltija gburija, libsa ta' Charles Andron mill-kollezzjoni li għadhom kif werew ġewwa Los Angeles, għandi id-door knockers ukoll li huma Maltin, bis-salib ukoll. Kemm dom biex tlesti? Illum u kemm qed taħsbu li dom xari u make-up u lesta libsa l-bista qabel. Tantx dawn ma tantx. Illum it-tnejn jaħbad ukoll eluq snin Christabel u fil-fatt permezz tal-profil tagħha fuq Facebook Christabel awgurat lill-omma u xtaqet ukoll li omma tingħaqad magħha kemm jista' jkun malajra hawnhekk ġewwa Lisbona biex tagħtiha l-appoġġ u s-sosten tagħha lejn it-tieni semifinali tal-Eurovision Song Contest. F'dan il-Eurovision Song Contest hemm kantanta oħra Maltija din id-darba qed tirrappreżenta lil San Marino, Jessica, u hawn huma l-kummenti tagħha wkoll ħadna propju il-bieraħ fuq it-tapit il-blu. Ifhem hija esperjenza li dejjem xtaqt nagħmel u qed ngħixha vera pożittivament u qed ngħix il-mument. Issa jiġi kif jiġi l-aqwa li nagħtu prestazzjoni tajba, waqt li jiġi merħba bihom. L-avventura ta' Christabel u delegazzjoni Maltija hawnhekk ġewwa Lisbona tkompli fejn il-lejla Christabel mistennija wkoll tinterpreta l-kanzunetta Maltija Tabu, bekk anke tkun qed tippromovi l-kanzunetta ta' Malta fix żewġ stabbilimenti ta' divertiment fil-kapitali Portugiża Lisbona. Rrid ngħid ukoll li llum kien hemm preparamenti għall-ewwel semifinali ta' għada, fil-fatt żewġ provi ġenerali għall partiċipanti li qed jieħdu sehem fl-ewwel semifinali. Malta mhix involuta f'dan is-semifinali iżda ovvjament nistennew nhar l-erba' fejn Christabel ikollha żewġ provi ġenerali brabta mat-tieni semifinali tal-Eurovision Song Contest. Dak kien kollox għalissa, jiena Edward Montebello mill-Lisbona għal One News.